Wara li semgħu l-istqarrijiet tal-avukati u għamlu l-mistoqsijiet tagħhom, l-imħalfin fil-każ tar-riżenja ta' John Dalli minn Kummissarju Ewropew se jiddeliberaw bil-ġudizzju mistenni joħroġ lejn l-aħħar tas-sena. Fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja fil-Lussemburgu, it-tlieta għal 3 sigħat kompla jinstema' l-każ li fih John Dalli qed isostni li hu kien imġiegħ jirriżenja mill-irwol tiegħu ta' Kummissarju Ewropew. Fil-fatt, il-qofol tad-diskussjoni mill-avukati ta' Dalli u tal-Kummissjoni kien jekk Dalli irriżenjax minn jeddu jew jekk ġiex sfurzat jirriżenja minn Barroso. L-avukati ta' Dalli qed isostnu li Dalli ma rriżenjax minn jeddu. Fil-fatt, l-ittra ta' riżenja lanqas iffirma. Jidher li jekk jippruvaw li Dalli verament kien imġiegħ jirriżenja huma jistgħu jikkontestaw li Barroso għalkemm fil-poter tiegħu li jġiegħ persuna jirriżenja huwa għamel dan mingħajr ma verifika l-fatti li ħarġu mir-rapport tal-Olaf u għaldaqstant li d-deċiżjoni tiegħu kienet inġusta. Sostnew li Barroso kien diġà ħadd deċiżjoni li Dalli jirriżenja ġa minn qabel il-laqgħa li kellu miegħu u dan jixduh żewġ stqarrijiet li kienu diġà preparati kif ukoll il-fatt li Swedish Match kienet taf dwar konferenza tal-aħbarijiet tal-Olaf sa minn qabel id-deċiżjoni ta' Dalli. Barra minn hekk sostnew li skont is-Supervisory Committee Dalli ma kienx mismuħ kif suppost waqt l-investigazzjoni tal-Olaf. Min-naħa l-oħra l-avukati tal-Kummissjoni u Barroso qalu li Barroso ta' ċans lil Dalli jagħti spjegazzjoni għal konklużjonijiet tal-investigazzjoni tal-Olaf, spjegazzjoni li skont huma ma saritx. Barra minn hekk sostnew li Dalli kellu smigħ ġust u kien jaf x'kien hemm involut. Smulders wieħed mill-avukati baqa' jsostni li ma ntużax il-poter tal-President li jġiegħ lil Dalli jirriżenja għaliex Dalli irriżenja u ma ġiex imkeċċi.